Żdied l-appoġġ għall-bini mill-ġdid tat-triq prinċipali bejn Ħ'Attard u r-Rabat, magħruf aħjar bħala l-proġett tas-Central. Fl-istħarriġ tal-gazzetta Illum joħroġ li 65% ta' dawk li ħadu sehem huma favur il-proġett. Dan ifisser li f'6 xhur kien hemm żieda ta' 13% fin-nies li wieġbu fil-pożittiv. Dan l-istħarriġ juri biċ-ċar li 51% tal-parteċipanti li joqogħdu fl-inħawi fejn qed isir il-proġett jaqblu max-xogħol li qed isir. Dan is-sens ta' konsens huwa rifless ukoll fit-Tramuntana tal-pajjiż fejn 51.3% tan-nies huma favur li dan il-proġett jitwettaq. Mill-istħarriġ joħroġ li żgħażagħ li għandhom bejn 18 u 35 sena huma favur il-proġett, maġġoranza qawwija ta' 60.2%. Dawk b'edukazzjoni sa livell sekondarju huma favur is-Central bi 72.4%. Minkejja li kien hemm nuqqas ta' qbil fost dawk li għandhom livell ta' edukazzjoni terzjarja, xorta waħda l-ħsieb prevalenti huwa favur b'51.8%. b'60.6% jidher li n-nisa għandhom perspettiva aktar pożittiva ta' dan il-proġett. L-istħarriġ juri b'mod inekwiviku li f'kull faxxa tas-soċjetà hemm maġġoranza ta' nies li huma favur dan il-proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.